Serje ta' televiżjoni bl-isem ta' Apocalypse Now se tkun qed tinġibed f'pajjiżna tul ix-xhur li ġejjin fost l-atturi li se jieħdu sehem fiha mill-istilla ta' Hollywood Rob Lowe. Lowe, illi għandu 51 sena, ħadem f'diversi films popolari fosthom The Outsiders, Oxford Blues, St. Elmo's Fire u Wayne's World. Artisti oħra li se jieħdu sehem huma Jenna Fisher u Megan Mullally. Intant Apocalypse Now mistenni jkun taħlita ta' azzjoni, avventura u mħabba. Dan kollu fi sfond ta' kajos li se jinħoloq kif tinxteret l-aħbar li kometa mistennija taħbat mad-dinja. Is-serja Apocalypse Now se jkun produzzjoni ta' żewġ kumpaniji kbar ta' televiżjoni, NBC Universal u Sky One, dan bilan li jintwera madwar id-dinja kollha. Il-Kummissarju Malti tal-Films Engelbert Grech esprima sodisfazzjon tiegħu għall-aħbar li din il-produzzjoni ġejja pajjiżna. Il-Ministru għat-Turiżmu u l-Films Edward Zamit Lewis qal li dan huwa sinjal li l-industrija tal-films f'pajjiżna qed tkompli tissaħħa u b'hekk qed jiżdiedu l-impjiegi għal dawk kollha li jixtiequ jaħdmu f'din l-industrija. Is-sena li għaddiet pajjiżna rnexxielu jiġbed produzzjonijiet kbar fosthom film ta' Angelina Jolie u Brad Pitt.